باġna 6 mill-Kitejjeb. ويا الأهل سنين Gloria al mistero delle belle o dello Spirito Santo, if che mi vedo saudere, o in parte in cadere. Paġna 10. O io tal foi tronta David, saltna Dio, alleluia,
nitolbu. U Alla missir kollok imħabba l-bnedmin, intibat lill-ibnek li fih ssib il-għaxqa tiegħek biex jeħlisna mill-għadu l-qadim tagħna. Għatina nitolbuk li jkun in-nida nieżla minn għandek li ttaffi l-għaġġ tagħna għal ġustizzja u sliem. Bi Kristu Sidna. Amen. Noqogħdu bil-qiegħda. Paġna 16. Saltnatek jisaltna żminijiet kollha minn nisel għal nisel il-ħakma tiegħek. Kuljum irrid imbirkek u nfaħħar ismek għal dejjem ta' dejjem. Nisel il-nisel isebbaħ emilek u s-seta tiegħek ixandru. Il-ġmiel u l-kobor tas-sem tiegħek iħarru u fuq il-ġubijiet tiegħek jitħattu. Il-qawwa tal-emejjel tiegħek tal-biża ixandru u jien fuq l-emejjel kbar tiegħek nitħaddet. Il-ġubija tiegħek blaħis jitħarru jagħtu bil-ferm minħabba ġustizzja tiegħek. Twajjeb u ħanin il-mulej idum biex jadabu kollu tiegħek. Twajjeb ma' kulħadd il-mulej, ġubitu fuq kull ma jagħmel. Kull ma għamilt irodlok ħajr mulej, iberkuk il-ħbieb tiegħek kollha. Is-seb tas-saltna tiegħek ixandru u is-seta tiegħek jitkellmu. Biex jarfu lill-bnedmin il-qawwa tiegħek u s-sebħu l-ġmiel tas-saltna tiegħek. Saltnatek is-saltna żminijiet kollha minn nisel għal nisel il-ħakma tiegħek. Gloria lill-Missier u lill-Ilha u lill-Ispiritu Santu. Kif kien fil-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Saltnatek jisaltna żminijiet kollha minn nisel għal nisel il-ħakma tiegħek. Nqumu bil-wieqfa. Nitolbu. U Alla missir ta' tjiba bla tarf, il-ġnus kollha mxenqina l-ħnina tiegħek. Uri s-seta tiegħek magħna billi taħfrinna u tħenna lina biex qalb safja u mqanqlin mill-imħabba ta' Kristu ibnek miegħu ngħixu ħajja ġdida bi Kristu Sidna. Noqogħdu bil-qiegħda. Paġna 24.
bsaw fuq ġembu għandu miktub sultan taslaten u sit tassidin lilu l-glorja u seta għal dejjem ta' dejjem. Alleluia, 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 alleluia. Flimkien. Alleluia, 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 salvazioni gloria Flimkien. Alleluia, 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 Fuq il-libsa u fuq ġembu għandu miktub sultan taslaten u sit tassidin lilu l-glorja u seta għal dejjem ta' dejjem. Nqumu bil-wieqfa. Nitolbu. U Alla bil-mewt u l-qawmin ta' ibnek il-wahdini, nedejt il-paġdid tiegħek magħna l-bnedmin. Għadina nitolbuk li nxandru mad-dinja kollha l-ġubiet tiegħek u li bħajjitna nħaffu twettiq tas-salvazzjoni għal bnedmin kollha bi Kristu Sidna. Noqogħdu bil-qiegħda.
jeħtieġ li Kristu jsaltan sa ma jqiegħed l-edewwa kollha taħt riġlejh. L-aħħar għadu li jinqered il-mewt għaliex Alla qiegħed kollox taħtu. Jidher ċar li barra dak li qiegħdlu kollox taħtu. U meta kollox ikun imqiegħed taħtu, imbagħad li ben stess jitqiegħed taħt dak li jkun qiegħdlu kollox taħtu, sabiex Alla ikun kollox f'kollox. Il-kelma tal-Mulej. Itron tiegħek o Alla, għal dejjem ta' dejjem. Flimkien. Ix-xetru tas-sewwa u x-xetru ta' saltnatek. Gloria lill-Missieru u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Itron tiegħek o Alla, għal dejjem ta' dejjem. Nqumu bil-wieqfa. Il-mulej ma'kom. Għarri mill-Evanġeljum għaddes kont San Mattew. Gloria lilek, Mulej. F'dak iż-żmien, Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: meta jiġi bin il-bniedem fil-glorja tiegħu u bl-anġli kollha miegħu, imbagħad joqgħod fuq it-tron glorjuż tiegħu u qudiemu jinġabru l-ġnus kollha u hu jifridhom minn xulxin bħalma ir-raj jifred in-naċ mill-moss. In-naċ iqiegħdhom fuq il-lemin tiegħu u l-moss fuq ix-xelluk. Imbagħad is-sultan jgħid lil dawk ta' fuq il-lemin tiegħu: ejjew, imberkin minn missieri, ħudu b'wirtakom is-saltna li tħejjiet għalikom
sa mill-ħolqien tad-dinja. Għax jien kont bil-ġuħ u tmajtuni, kont bil-għaġġ u sqejtuni, kont barrani u lqajtuni, kont qiegħri u libbistuni, kont marit u ġejtu tarawni, kont fil-ħabs u ġejtu iżuruni. Imbagħad iweġbuh il-ġusti, mulej, meta rajnik bil-ġuħ u tmajnik, jew bil-għaġġ u sqejnik, meta rajnik barrani u lqajnik, jew qiegħri u libbisnik, meta rajnik marit jew fil-ħabs u ġejna nżuruk, u s-sultan iweġibhom u jgħid, tassew ngħidilkom, kull ma għamiltu ma' wieħed mill-iżgħar fost dawn ħuti, għamiltuh miegħi. Imbagħad jgħid ukoll lil dawk ta' fuq ix-xelluk, morru minn qudiemi misħutin fin-nar ta' dejjem li tħejja għax-xitan u għall-anġli tiegħu. Għax jien kont bil-ġuħ u ma tmajtunix, kont bil-għaġġ u ma sqejtunix, kont barrani u ma lqajtunix, kont qiegħri u ma libbistunix, kont marit u fil-ħabs u ma ġejtux iżuruni. Imbagħad huma wkoll iweġbuh, mulej, meta rajnik bil-ġuħ, jew bil-għaġġ, jew barrani, jew qiegħri, jew marit, jew fil-ħabs u aħna ma waqafniex miegħek? Iweġibhom imbagħad u jgħidilhom, tassew ngħidilkom, dak li ma għamiltux ma' wieħed minn dawk iż-żgħar, anqas miegħi ma għamiltuh. U dawn imorru fit-tbatija ta' dejjem u l-ġusti fil-ħajja ta' dejjem. Il-kelma tal-Mulej. Permettu li nibda din ir-riflessjoni qasira tiegħi llum fis-solennità ta' Ġesu Sultan tal-ħolqien kollu billi nistedinkom nofru din it-talba tal-għasar għal bżonnijiet tal-Qudusija tiegħu il-Papa. Dalgħodu waqt li qed insegwi l-Angelus irrealizzajt li għandna bżonn ħafna nitolbu għalih biex il-Mulej janih bis-saħħa, bil-kalma u bil-paċenzja. Fl-Assemblea Doċiżana li temmejna propju ftit tal-jiem ilu, nedejna sena ġdida ta' ħidma fl-imkien waqt li lqajna l-istedina li kien għamel Papa Franġisku
pratikament 10 snin ilu fl-24 ta' Novembru 2013 meta l-Knisja stedina li tkun Knisja li toħroġ. Waqt li qed nirrifletti fuq din il-ħaġa li samtu kol maħuti li kienu preżenti fl-Assembleja u ovvjament fl-imkien għandna bżonn inkomplu naħsbu fuq din il-missjoni, fuq din is-sejħa partikolari. Iltqajt ma' frażi ta' Santu Wistin li laqtitni u li fuqha nixtieq nibni r-riflessjoni tiegħi llum. Ħanejda kif kitiba hu bil-Latin biex jifhem kulħadd. Incipit exire qui incipit amare. Jibda joħroġ min jibda iħobb. Laqtitni ħafna din l-espressjoni f'kummentarju li Santu Wistin kiteb għas-Salm 64 u nafu li l-episkopat ta' Santu Wistin fl-Afrika ta' fuq, dak li llum nafu bħala l-Alġerija, kien episkopat fi żmien ta' kriżi kbira. Imma f'dan ir-raj qaddis il-poplu sab kelma ta' faraġ, kelma ta' erf, kelma vera u ta' fedeltà. Min irid jibda joħroġ, tibda toħroġ billi tibda tħobb. U din hija b'xi mod frażi li allura tiġbor is-sens li tkun knisja li toħroġ. Knisja li ma tibżax tirriskja inti u tiltaqa' mal-poplu ħaj ta' Alla fejn qiegħed fis-sitwazzjonijiet ta' diffikultà, ta' diżaġġju, ta' vulnerabilità li fejn qiegħed. Hija stedina allura li noħorġu mill-fostqa tal-kumditajiet tradizzjonali tagħna u niltaqgħu ma' Ġesu ħaj fil-kategoriji li hu stess isemmi fil-Vanġelu tal-lum. Kont bil-ġuħ u tmajtuni, kont bil-għaġġ u sqejtuni, kont eri u libbistuni, kont marit u fil-ħabs u ġejtu iżuruni. Qed jgħidilna li jekk irridu niltaqgħu miegħu, irridu nsibuh f'ħutna li huma bil-ġuħ bil-għaġġ, f'ħutna li għandhom bżonn milli libbishom, ħutna min għandu bżonn iżurhom, ħutna li għandhom bżonn wieħed jattrattom bid-dinjità, bil-ġustizzja u bl-imħabba. Imma din il-kelma f'ira aħna illum ngħiduha f'kuntest ta' vjolenza totali madwarna. Niftħu il-mezzi tax-xandir u l-mezzi tal-komunikazzjoni soċjali u l-ispettaklu li naraw qudiemna huwa spettakju terribbli ta' swit il-qalb, ta' vjolenza, kefrija u mibeda. Anke fl-art li fuqha u fiha għex Ġesu. Imma mhux hemm biss. U jiena nistaqsi lin-nifus li lin-nifsi l-aħwa u ta' min nistaqsu lilna nfusna. Aħna li llum inġbarna biex inqimu lil Mulej Sultan tal-Ġnus u li tant aħna devoti tat-tradizzjonijiet eżistana, marbutin magħhom, attakkati magħhom. Dawn huma xprun għalina biex noħorġu fid-dawl u bit-toma tal-imħabba. Għaliex biex nieħdu bis-serjetà din il-frażi sabiħa ta' Santu Wistin. Incipit exire qui incipit amare.
u jibda joħroġ min jibda jħobb. Allura knisja li toħroġ hija knisja li tħobb. Knisja li f'kull kelma li tajt, f'kull ħsieb tagħha, f'kull emil tagħha, meta tasru ma ssib xejn ħlief imħabba. U din huwa l-eżami ta' kuxjenza l-aħwa li rridu nagħmlu il-kol kemm aħna. Jiena l-ewwel wieħed. Kull kelma li ngħid, kull ħsieb tiegħi, kull atteġġjament tiegħi, kull ħarsa tiegħi, kull inizjattiva li nieħu. Fil-jum meta l-mulej jiġġudikani, kif se toqgħod fil-miżjien tal-imħabba? Jiena neżiġi fid-dialogu maż-żgħażagħ ta' qali insistejt fuqha l-bieraħ mill-kollaboraturi tiegħi li meta l-soċjetà tagħna niddialogaw magħha fuq il-kwistjonijiet ta' drittijiet umani, tal-ġustizzja, tal-onestà anke fil-politika, tal-ħakma tad dritt, tal-ġlida l-korruzzjoni. Għandna bżonn inkunu ta' kuraġġ u lejali, imma qatt m'għandna nonqsu mill-imħabba. Ma tistax inti tiddefendi l-verità u tajjar lil xi ħadd. Għaliex li toħroġ fid-dialogu fejn hemm il-bżonn tal-kelma tal-verità u tal-ġustizzja ma jfissirx li tonqos mit-triq tal-imħabba. Knisja li toħroġ hija knisja li tħobb. U allura f'din is-sena hemm bżonn inkomplu nippromovu mhux biss inizjattivi ta' dialogu, speċjalment maħutna li skandalizzati minn nuqqas tal-imħabba tagħna telqu għax delużi, urtati, imweġġajn. Imma mhux biss niddialogaw magħhom, imma b'mod konkret inkomplu, mhux nibdew, inkomplu, inkunu preżenti kull fejn hemm l-iżjed bżonn. Il-Knisja f'Malta kontinwament tagħmel disċerniment li fejn hemm servizzi li tagħha kienet pjuniera imma ħaddieħor issa jagħmilhom aħjar. Tidħol f'partnership ma' elementi importanti tas-soċjetà u tidħol fejn hemm bżonn lid tal-kollaborazzjoni, tal-imħabba u tas-solidarjetà. Imħabba konkreta. Ejjew l-ewwel qed nibdew bil-mod kif nitkellmu fuq xulxin. F'dinja fejn il-mezzi tal-komunikazzjoni soċjali kibru u saru parti essenzjali mill-ħajja tagħna, nistaqsu lil nfusna jekk kibritx il-komunikazzjoni vera jew inkella kiber iżjed l-odju u l-kliem li offendi lil xulxin. U rridu nammettu l-ħawa. Dawn huma għażliet li nagħmlu aħna ta' kuljum. Nibdew minn nfusna l-aħwa. Inutli noqogħdu ngħidu u ngergru, illum hawnhekk iltqajna biex il-mulej nitolbuh jantina l-għajnuna. Inkunu dawk li minflok jistħu bis-saħta, l-kelma tas-saħta, id-dlam jixelu xema. Il-motto famuż tal-Christopher News, ma nafx jekk tiftakruhomx il-pamphlets ta' Zoziti. Il-fandurtor tagħhom kellu dan il-motto: It is better to light a candle than to curse the darkness. Inutli tisħed id-dlam, ixel xema, kun int il-fjamma, kun int il-mużbieħ li bil-fjamma debboli dajfa tiegħek ikisser id-dlam. Immaġina x'effetti kollhom ħafna dwal ċkejknin. Id-dlam qawwi skur jinteleb, mhux bil-qawwa, mhux bl-arroganza,
bil-fjamma dajfa ta' kull wieħed u waħda minna. Il-Knisja li toħroġ hija Knisja li tħobb. In-nisrani li jrid ikun parti minn din l-avventura ta' Knisja li toħroġ bħala familja jrid ikun nisrani li bħala l-atteġġament fondamentali ta' ħajtu. Iħobb il-Alla, iħobb il-proxmu, iħobb lilu nnifsu. Ejjew nitolbu biex il-mulej illum din il-festa solenni jagħtina din il-grazzja. Qui incipit exire min jibda joħroġ huwa dak li jibda jħobb. Inqumu bil-wieqfa, paġna 44. Li ġiet magħtija kull seta, fis-sema u fl-art jgħid il-molej Alleluja. Magnificat, magnificat, anima mea, Dominum, magnificat, magnificat, anima mea, Dominum. Flimkien. Magnificat anima mea, Dominum, et exultavit spiritus meus in Deo salutari me, o qui respexit humilita, tem ancille sue, et genimuk beatam dicent omnes generationes. Flimkien.
Spiritus a progenie in progenies dementibus in progenies dementibus Fecit potentiam in brachio suo, dispersit super posmente cordis suide, posuit poter, testes edet, exaltavit, humiles esurientes, implevit bonis, et divites dimisinanes, suscepit Israel puerum sum recordatus misericorde suam. Sicut locutus esat Patris nostros Abraham et semini eus in saecula semini eus in saecula. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat lipio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Licit Matia consata, fissem auf l'artiet il molei, Alleluia. Kuti eżis miġbura l-koll madbar is-Sultan tagħna Sidna Ġesu Kristu, nimplew b'tama qawwija li saltnatu itassew saltna għażminijiet kollha u li tjubija tiegħu minn nisel għan nisel. Nitolbuh jgħinna biex inkunu għodda sirja f'idejh ħalli s-saltna tiegħu tixteret sat-truf tal-art. Għal-Knisja. Mulej Ġesu, li tabbejt bil-madmad ħelu tal-imħabba,
wettaq bl-istess imħabba l-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja biex immexxija mill-Papa Franġisku tkun sinjal ta' tama u ħajja vera għal bnedmin kollha li għandhom bżonn is-serħan tal-qalb u l-moħħ. Għal-mexxejja tal-ġnus. Mulej Ġesu, li minn fuq is-salib u rejtna li s-seta vera tinsab fil-maħfra u l-modrija. Rattab il-qlub tal-mexxejja tal-ġnus biex ifasslu politika mibnija fuq ir-relazzjonijiet tajbin bejn il-bnedmin għal-ġid tagħhom il-koll. Għall-insara kollha, Mulej Ġesu, li fl-aħħar nifstijiet ta' ħajtek ukoll intlaqt f'idejn il-missier, saħħaħ il-fidi ta' dawk kollha li jemmnu fik biex jgħixu t-twemmin tagħhom billi jilqgħu dejjem lil kulħadd, jagħtu kenn il-min ma jinsabx li min m'għandux saħaq fuq rasu u jilqgħu lill-immigrant ħajkun jista' jħares lejn il-ġejjieni fis-sliem u t-tama. Għal dawk li jaħdmu għal paċi fid-dinja. Mulej Ġesu, li fuq is-salib temmejt għal kollox ir-rieda tal-missier. Żomm idejk fuq dawk kollha li jaħdmu biex kull bniedem ikollu d-dinjità li tixraqlu, maħluq ġbija tiegħek. Ejna nirrispettaw id-dinjità ta' kull bniedem li fil-providenza tiegħek tlaqqana miegħu. U għatina qalbi kbira biex ngħinu lil kulħadd mill-ewwel skont il-ħtieġa tiegħu. Għal-murda kollha u dawk li jieħdu ħsiebhom. Mulej Ġesu, li minn fuq is-salib ħsibt fid-tbatija ta' ommok, għati l-fejqan u birek id-tbatija ta' kull min jinsab imġarrab mill-mard. Għati s-sabar u l-qawwa lill-familji tagħhom. Imla lil dawk li jieħdu ħsiebhom bl-imħabba biex bl-attenzjoni u bil-kura li jagħtuhom iserħuhom mid-tbatija tal-ġisem u jimlewlhom qalbhom bit-tama. Għal dawk li jinsabu bil-ġuħ u l-laċċa ġustizzja. Mulej Ġesu, li fuq salib tlabt għal dawk li salbuk għax ma kinux jafu x'qed jagħmlu. Dawwar id-dawk li joħolqu l-inġustizzji u l-iżbillanċ soċjali fost il-bnedmin biex jafu l-iżbalji tagħhom. Ħeġġeġ bil-qawwa tal-Spiritu tiegħek li dawk li jitħabtu biex kull bniedem ikun smart u maħbub u li jkollu ġid biżżejjed biex jgħix skont id-dinjità mortija li kull bniedem.
Sidna Ġesu Kristu mexxejtana għax ħabna, għallimna nitolbu lill-Missier ma' qodin fl-Ispirtu Santu. Min qalbna nkantaw it-talba li għallimna l-mulej għas-salvazzjoni tagħna. Sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittibus debitoribus nostris, et non nos inducas in tentatione, sed libera nos a malo. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, inti rrid tiġġedded kollox f'ibnek il-Għażiż, is-Sultan tal-ħolqien kollu. Fit-tjieba tiegħek għatina l-ħlejjaq kollha, meħlusa mill-jasar tad-dnub, jaqdu l-kobor tiegħek u jfaħruk għal dejjem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla, u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ave Regina Celorum, Ave Domina Celorum, Salve radix, salve porta, ex qua mundo lux est orta, gaude Virgo gloriosa, super omnes speciosa, Valeo Valedecora, et pro nobis Christum exora. Ninstu għal-kobtejna wara din iċ-ċelebrazzjoni segwi l-qoddisa fis-6:15. Paġna 60. Oh
Min paġna 60 nitolbu flimkien it-talba l-Ġesu Sultan tal-ħolqien kollu. Mulej Ġesu Kristu narfek Sultan tal-ħolqien kollu. Kull man inħala għalik. Għamilni tiegħek. Qudiem kulħadd inġedded il-wedijiet tal-mammudija tiegħi. Niċħad lix-xitan u tlellix firaħ kollu tiegħu. Inwiegħed li ngħix ta' nisrani tajjeb u b'mod partikolari inwiegħed li nħabbrek mill-aħjar li nista' għar-rebħa ta' Alla u tal-Knisja. Qalb imqazza ta' Ġesu nofrulek il-qadi kbir tiegħi waqt li nħabbrek biex il-qalb ta' kull bniedem tarfek bħala Sultan u hekk is-saltna tiegħek ta' sliem tinfirex mal-ħolqien kollu. Amen. Oremus, Deus qui nobis sub sacramento mirabili, passionis Tue memoriam reliquisti, tribue quesumus, ita nos corporis et sanguinis Tui sacra mysteria venerari, ut redemptionis Tue fructum in nobis iuciter sentiamus, qui vivis et regnas in saecula saeculorum. Ikun imbirek Alla, imbirek li semmim qaddis tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek li sem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem mażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirka kbirhom Alla Marija Santissima, imbirka l-Immakulata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek li sem ta' Marija Verġni Uom,
imbirek San Giuseppe Arus kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġlu l-qaddisin kollha tiegħu. قوموا بالوقفة. بالوقفة باجنا 72.